Humbat alaikum ya matmurnun la askin ya feinu sayyen la askanul khila imeshi il poplu elba metel flu winnum sayer imeshi l'Europa irid imeshi l'Europa forsi vero min komstitku as ignite il verita abdal pajiz ignite il verita abdal pajiz Lindau klinu stemmu kun midat morru taht iddinna Jew xaffariji, issa kulħadd jikdem qebel l-elezzjoni u x'inja d-24 ta' Mejju fil-25 kollox taħt it-tapit jitbarkom, kollox taħt it-tapit. Isimgħuhom dawn l-affarijiet, dawn l-aħħar sena u xaraj li ilu jmexxi l-Partit Laburista. U ngħidu minn hawn għandi raġun neqbeż għal-Laburisti għax veru ma ħdejthomx lill-Laburisti weddej bil-partitari nazzjonalisti. Bil-partitari nazzjonalisti u ħanajdilhom x'nagħmel jien hekk il-poplu itini fiduċa li tellgħuni fl-Ewropa l-esprim tiegħhom niż-żgħażagħ. Hekk joħorġu mill-iskola u jmur jirreġistraw għal sena l-esprim tiegħhom 50 euro xifqu fil-ġumgħa dawn il l-esprim tiegħhom lhom bħalma sawhom lil-ħadd ieħor mhux tagħhom biss. Mhux tagħhom biss, hemm min għandu welba teħlu li kienu jgħidu lill-Partit Nazzjonalista u jien ngħidilhom minn hawn lil dawn il-nies, welbin wexta kollu lejn.